Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ kelinu żammit. Llum eżies il-Knisja f'Għawdex qed tagħmel il-festa t-tifkira ta' Santa Ursula Verġni Martri, kompatruna tad-Djoċesi tagħna. Għalhekk fil-waqt li narfu ħtijietna ejjew nitolbu maħfra lill-Alla. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, inti llum tferraħna bit-tifkira ta' Santa Ursula bħalma inti tgħallimna bl-eżempji sbieħ tas-safa u l-qawwa tagħha. Atina wkoll li l-għajnuna tiegħek għal merti kbar tagħha bi bnejk Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Eżis, qiegħed nitkellem magħkom ta' bnedmin li aħna, għax in-natura tagħkom dgħajfa. Bħalma l-membri ta' ġisimkom kontu jassartuhom għaż-żina u l-ħażen, hekk issa dawn l-istess membri jassrukom għall-ġustizzja biex tkunu qaddisin. Meta kontu l-sira ta' dnub kontu ħielsa f'dak li għandu x'jaqsam mal-ġustizzja. Xi frott ħsattu dak iż-żmien mill-ħwejjeġ li issa qegħdin iħammrulkom wiċċkom. It-tmiem ta' dawk il-ħwejjeġ hija l-mewt. Imma issa li ħlistu mid-dnub u sirtu l-sira ta' Alla qegħdin taħsdu għalikom frott li jwassal għaqdusija u għandkom bħala tmiem il-ħajja ta' dejjem. Għax il-ħlas ta' dnub u il-mewt, imma id-don li tagħna Alla huwa il-ħajja ta' dejjem fi Kristu Ġesu Sidna. Il-kelma tal-mulej. Ħini l-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Ħini l-bniedem li qiegħed fil-mulej. Ħini l-bniedem li ma jimxiex fuq il-pariri tal-ħżiena, li ma jaqafx fit-triq il-ħatjin, li ma joqgħodx fil-laqat taż-żebblieħa, imma fil-liġi tal-mulej hi l-għaxqa tiegħu lejlu nar jaħseb fil-liġi tiegħu. Ħini l-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. U bħal siġra mħawla ħdejn nix-xijat tal-ilma li tagħmel il-frott fi żmienha u l-weraq tagħha ma jitbilx u jirnexxi f'kull ma jagħmel. Ħini l-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Mhux hekk il-ħżiena mhux hekk, iżda huma bħal tibna li tajjara r-riħ, għax triq it-tajbin il-mulej jafa, imma triq il-ħżiena tintemm fix-xejn. Ħini l-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Alleluja, alleluja. Alleluja. Jiena not kollox bħala telf u knies biex nirbaħ lil Kristu u nkun ninsab fih. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: Nar ġejt inqiegħed fuq l-art u kemm nixtieq li diġà qabad, iżda hemm mudija li bija għandi nitgħammed u x'dieqa għandi sa ma dan iseħħ. Taħsbu intom li jiena ġejt inġib il-paċi fid-dinja. Le ngħidilkom imma firda, għax millum il-quddiem 5 min-nies f'dar waħda ikunu mifruda bejniethom 3 kontra 2 u 2 kontra 3.
jinfirdu missier kontra iben u l-iben kontra l-missier, l-om kontra l-bint u l-bint kontra l-om, om ir-raġel kontra mart bina u mart l-iben kontra om żewġa. Il-kelma tal-mulej. Qari tal-lum eżies iqanqal fina ċertu dubji. Għax jekk Kristu huwa s-Sultan tal-paċi, kif qed jgħidilna li ġie biex iġib dejn il-firda. Firda anke fl-istess familji. Hawnhekk qiegħed jitkellem mill-firdijiet il-mulej Ġesu li dan in-nar ġie jqabbad fil-qalb ta' kull wieħed u waħda minna. L-għażliet bejn li nkun ta' Kristu jew inkun nappartjeni lill-familja tiegħi. F'liema sens? Jew nagħżel l-għażliet ta' Alla jew il-familja tiegħi umana jew aħjar il-mentalità tiegħi umana id-dinja. Ifisser dan il-Vanġelu tant tajjeb l-istess salm li għadna kemm qrajna llum. Ħieni il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Ħafna drabi fil-ħajja ta' kuljum aħna nqiegħdu it-tama tagħna fina nfusna jew f'xi persuna jew nidalizzaw xi persuni li jsiru qishom allat għalina. Il-mulejjek qiegħed jistedinna biex insaffu tassew il-kuxjenza tagħna, il-mentalità tagħna. Kif jgħid huwa stess, kif rajna anke fil-versett ta' qabel is-salm, jiena not kollox bħala telf u knies biex nirbaħ lil Kristu. Dan hu dak li jagħmlu il-martri l-lum qegħdin nagħmlu t-tifkira ta' Sant Ursula li qiset saħansitra telf knies l-istess ħajja tagħha biex għażlet lil Kristu. U aħna ħafna drabi biex għal wiċċ ta' ħaddieħor biex ma nistħix, biex ma naqax ċajt, nistħi nuri ix-xhieda tiegħi fi Kristu. Nistħi mpoġġi il-prattika tiegħi quddiem ħaddieħor ta' nisrani. Insemmi biss eżempju ċkejken ħafna. Kemm minna iroddu salejb fil-bidu tal-ġurnata, fit-tmiem il-ġurnata, qabel l-ikel. Illum tidħol f'ristorant ma tara lil ħadd irod salejb. Nistħu inkunu xhieda ta' dak li nemnu. Jew nitolbu l-Sant Ursula hekk tatina din il-qawwa biex ngħixu fis-sempliċità imma b'ċertezza u b'affarijiet ċari il-fidi tagħna fi Kristu. Jew għalhekk ħuti nqumu bil-wifqa u nresqu it-talbiet tagħna lill-Missier li huwa għani fil-ħniena. Nitolbuk mulej għall-Knisja mqazza tiegħek biex imqawwija mill-Ispirtu Santu tkompli twassal lill-bnedmin kollha tal-art il-kelma tal-ħajja, il-kelma tiegħek. Nitolbu. Nitolbuk mulej għall-gvernijiet ħalli huma wkoll jaħdmu fi ftehim bejniethom ħatikber il-paċi u jonqos il-faqar fost il-bnedmin kollha. Nitolbu. Nitolbuk mulej
għaż-żgħażagħ tagħna. Għamil li huma jwieġbu b'ġenerożità għas-sejħat tiegħek nitolbu. Il-ħadd li ġej fit-tmiem din il-ġimgħa mad-dinja kollha jiġi ċċelebrat jum il-missjonijiet. Jew nitolbu għal missjonarji, saċerdoti u lajċi Maltin u Għawċin biex dejjem ikomplu jsibu l-għajnuna u s-sosten nitolbu. Minn dan is-santwarju għażejs ta' Ommok Marija, kompli mulej birek u kattar il-familji tagħna bl-imħabba tiegħek. Għati l-għajnuna meħtieġa lil morda u lil dawk kollha li jduru bihom nitolbu. Fiskiet nresqu it-talbiet tagħna. Il-qamulej dawn it-talbiet li qegħdin irresqulek fit-tifkira li qegħdin nagħmlu lil Sant Ursula li qiset il-ħajjita bħala telf u knies biex rebħet lilek. Atina l-Ispirtu tiegħek ħalli narfu nkunu xhieda ta' dak li nemnu. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek fit-tifkira tal-Martri Sant Ursula li jebda tiġrib ma kellu l-ħila jifrida mill-laqda tal-poplu tiegħek bi Kristus Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzuħajr l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għaliex Sant Ursula ħadet il-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demma hija tagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm id-dajjef u ssaħħaħ lil min huwa nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhet għalik bi Kristu Siedna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nifqu nfaħruk fuq l-art u bla għeda intennu lill-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' raddi l-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxirrita għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mew tijek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tijek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna unamlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċo kontanna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha tiegħek li jgħixu fil-ħbiberija miegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. Mhijiex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilina u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jintrid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Nitolbu. Issa li ġedditna mulej bil-misteri qaddisa, għamel li jinsiru nixbħu lil Sant Ursula fil-qawwa tal-ħaġeb li wriet sal-aħħar biex toqilna niksbu aħna wkoll il-premju tas-sabar fil-ħajja ta' dejjem. Bi Kristu Siedna. Indu fl-imkien tliet avamarijiet ejjew nofruhom mal-missjonarji Maltin u Għawċi li qegħdin propju jagħtu ħajjithom xhieda ta' dak li jemnu biex aktar popli jarfu iduqu l-imħabba ta' Alla. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.